Id-Deputat Nazzjonalista Albert Buttigieg kompla bil-kampanja tiegħu kontra l-kaċċa din id-darba wkoll bistqarrijiet skorretti fil-Parlament. Waqt li fl-aħħar jiem għamel mistoqsija parlamentari lill-Ministru responsabbli Clint Camilleri, Buttigieg iddikjara li hemm żewġ sentenzi tal-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja kontra l-prattika tad-delizzju tal-kaċċa fir-rebbija f'pajjiżna. F'tali dikjarazzjoni li wkoll żbaljata Buttigieg staqsax passi se jieħu l-Gvern biex skontu ma jkunx hemm sentenza oħra kontra pajjiżna. Mill-informazzjoni li kiseb One News u kif jirriżulta mit-tweġiba li taħ il-Ministru Camilleri u ċar li l-isqarrija ta' Albert Buttigieg is korretta. Fil-fatt hemm biss sentenza waħda tal-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja dwar il-kaċċa fir-rebbija f'Malta, mhux tal-li hekk iżda bil-kontra ta' dak li stqar Buttigieg fil-Parlament, din is-sentenza lanqas titkellem kontra l-kaċċa fir-rebbija. Dakinhar il-Qorti Ewropea kienet sabet il-Gvern Nazzjonalista ħati li ma applikax id-deroga tal-kaċċa fir-rebbija b'mod korrett. Min-naħa l-oħra l-Qorti kkonfermat li Malta ma kellix alternattiva sodisfaċenti għal kaċċa fir-rebbija u allura seta' jkun hemm parametri stretti li fuqhom jista' jinfetaħ staġun tal-kaċċa limitat f'dan il-perjodu tas-sena. Din mhux l-ewwel darba li Buttigieg flimkien ma' esponenti oħrajn tal-Partit Nazzjonalista tkellmu kitbu kontra d-delizzju tal-kaċċa. Fil-fatt Buttigieg kien iddedika parti mill-ewwel diskors tiegħu wara l-ġurament bħala membru parlamentari biex jitkellem kontra l-kaċċa. Fil-kummenti tiegħu kien qabbel din il-prattika mal-ħajja fl-għerien jew il-ħasil tal-ħwejjeġ bl-idejn kif kien isir fil-modi. L-istess raġam ftit tal-ġranet ilu meta nqeda bil-Facebook biex jgħajjar lill-membri tal-Kumitat Ornis bħala yes men, eżatt wara li tħabba li ġie rakkomandat staġun qasir ta' 20 nofs ta' nar kaċċa bejn 14 ta' April u l-4 ta' Mejju li ġejjin. Hawnhekk ukoll reġa' rrepeta l-istqarrija żbaljata dwar is-sentenzi tal-Qorti tal-Ġustizzja Ewropea.